Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Discover a world of goodness at Good Earth. Ragusa Express. Muscat's Motors. For the love of food, Golden Drop. Solpadeine. Transform your space with B&M. Knockabout Siċilja tal-lum huwa dedikata għal wieħed mill-ikbar teżori gastronomiċi Siċiljani, il-pistaċċi tal-Bronte. Illum ħanidħlu fid-dettall, ħaninżlu fil-ħamrija vulkanika kif ukoll ħaniskopru it-tomit kif jevolvu fil-kċina tradizzjonali Siċiljana. Dan it-teżor gastronomiku Siċiljan il-verament huwa apprezzat madwar id-dinja kollha u aħna ħajkonna ċans li niskopru id-dettalji kollha tiegħu. Nibdew it-triq tagħna mill-Valletta Waterfront tal-Marina di Ragusa u minn hemmhekk mill-ewwel naqbdu triqitna għal Bronte sabiex niskopru iktar dwar il-pistaċċi, waħda mill-ikbar tjubiji li toffri sqallija. Tranquillità u l-ġmil ta' Marina di Ragusa tlaqt kmieni filgħodu, bil-baħar kaħlani warajja u l-avventura qudiemi. Vjaġġ sabiħ tul il-kosta u l-kampanja Siċiljana. Eventwalment ser nitla l-fuq Alpi l-Muntanji. Bronte, belt pittoreska mdawra bl-oljiet tal-punent tal-Etna, magħrufa mad-dinja kollha għal produzzjoni tal-ifjem pistaċċi. Imma llum mhux ser nitkellmu dwarhom biss, ser ngħixuhom. Storja rikka, pajsaġġi tal-istampi u tomiet impossibbli li tinsihom. U biex żgur ngħix din l-esperjenza bl-aħjar mod, ser niltaqa' mal-ħabib tiegħi Alfio, bidwi passjoni kbira għal pistaċċi, passjoni li wiret mingħand il-ġenerazzjonijiet ta' qablu. Merħba fi Bronte, id-dar tad-deb aħdar ta' Sqallija. Hawnhekk il-pistaċċi jitkabbru b'passjoni, tradizzjoni u rispett profond lejn l-art. Illum flimkien ser immorru fi vjaġġ sabiex naraw dan il-frott hekk prestiġjuż kif jitkabbar, però fuq kollox kif jasal għandna fuq il-mejda sabiex inkunu nistgħu ngawduh. Il-pistaċċi tal-Bronte huma leġġendarji, mit-toma sal-istorja. Dan il-frott jagħti identità ta' belt sħiħa. Imma x'jagħmel il-pistaċċi tal-Bronte daqshekk uniċi? Ejja mmorru niskopru flimkien. Finalment wasal tant il-familja Paparo hawnhekk f'dan ir-razzett il-familja ddedikat ruħha sabiex tkabbar l-iktar pistaċċi fini li Bronte jista' joffri. Jiġu prattikati l-iktar metodi sostenibbli b'rispett lejn l-ambjent, però fuq kollox bl-ikbar wirt kulturali. Ser niltaqa' mal-ħabib tiegħi Alfio, l-membru li għadu jmexxi dan ir-razzett illum il-ġurnata. Grazzi Alfio per averci accolto. Sono molto curioso, non vedo l'ora di cominciare una passeggiatina al vostro, come si chiama questo? Pistacchieto. Pistacchieto, ħammorru l-pistacchieto, nħidu passeggiata żgħira. Alfio, perché i pistacchi di Bronte sono così speciali? Considera che la particolarità di questo nostro pistacchio è il territorio. Meta kont miexi ma' Alfio fost is-siġar tiegħu bdejt nifhem eżatt għaliex il-pistaċċi ta' Bronte huma meqjuża bħala teżor. Huwa spjegali bil-kalma li hawnhekk fuq il-konfini tal-Fiume Simeto, il-ħamrija għandha kulur aħmar qawwi minħabba l-lava u l-irmiet tal-vulkan Etna. U propju minn din l-art ibsa u mimlija minerali, magneżju, potassju u fosfru, tispiċċa tgħaddi dik it-toma ħelwa u aromatika li tagħmel il-pistaċċi verdi di Bronte DOP uniċi fid-dinja. Alfio qallu wkoll li dawn is-siġar jikbru bil-mod ħafna, tant li jieħdu sa 15-il sena biex jagħtu l-ewwel frott. U ħafna minnhom għandhom aktar minn 80 sena, siġar antiki li kważi kważi jieħdu ħsieb tagħhom infushom, jikbru waħedhom u l-bniedem
jidħol biss fejn veru hemm bżonn. L-aktar dettalli għaġġibni kien il-ħsad biennali. Hawn il-pistaċċi ma jinġabrux kull sena. Il-ħsad isir kull sentejn. Fis-sena li ma jsirx il-ħsad, il-bdiewa inaħħu l-blanzuni biex is-siġra tistrieħ u tieħu n-nutrienti kollha li teħtieġ. U hekk il-frott tas-sena ta' wara ikun ta' kwalità ogħla, b'kulur aħdar profond u toma li veru tispikka. U kif qalli Alfio, grazzi għaċ-ċertifikazzjoni DOP, dawn il-pistaċċi jistgħu jikbru biss fi Bronte, Adrano u Biancavilla biex jinżammu l-awtentiċità u tradizzjoni li ilhom jgħaddu minn ġenerazzjoni għall-oħra. F'distrett tal-Ava msejħa Dagali, dawn il-pistaċċi jibdew il-vjaġġ tagħhom b'ħamrija rikka iżda ħarxa. Hawnhekk il-ħsad isir darba kull sentejn. Ħsad blidejn bħalma kien isir mill-antenati. Il-kwalità u t-toma jibqgħu konsistenti grazzi għal dawn il-prattiċi antiki. Ma' żmien il-familja Paparo wesset l-imħabba tagħha għal din il-frotta u llum id-dinja kollha tista' veru tgawdi il-pistaċċi tal-Bronte. Għal-familja Paparo u Alfio dan il-pistakjeto għandu storja importanti fil-familja tagħhom, intiret minn ġenerazzjoni għall-oħra u nixtieq nisma' l-istorja ta' dan il-post hekk importanti għal din il-familja. Il-familja Paparo hija storja ta' ġenerazzjonijiet. Nino Izziju beda kollox, irritorna mill-Awstralja u ġab lura l-imħabba għall-art. Illum il-familja tkompli tgħix dik il-passjoni f'kull fera. Ir-razzett sar simbolu tal-wirt agrikolu ta' Bronte, fejn kull pistaċċa tirrakkonta storja. Kull darba li nduq waħda minn dawn il-pistaċċi niftakar fix-xogħol u d-dedikazzjoni li hemm wara it-tkabbir tagħhom, ta' prezzhom ħafna iktar. Però dan huwa biss il-bidu. Minn hawn ftit ieħor ser nisimgħu kif dan il-frott tant prezzjuż jiġi trasformat fi prodotti uniċi. Hawnhekk il-pistaċċi huma l-protagonisti, minn ġelati kremużi għal aranċini mimlijin toma. Kull prodott u taħlita ta' tradizzjoni u innovazzjoni u dik it-toma li dduqa darba u ma tinsiha qatt. Knockabout jirringrazzja lil Ragusa Express. Meta wieħed jitkellem dwar il-pistaċċi, dwar Bronte, huwa impossibbli li ma jitkellimx dwar il-festival tal-pistaċċi li jittella ta' kull sena f'Ottubru. Imtella ta' kull sena dan l-avveniment huwa ċelebrazzjoni fġieħ din il-frotta tant prestiġjuża, minn ġelati għal kejkijiet, mill-aranċini għall laġin u ħafna aktar. Il-pistaċċi ta' Bronte din il-belt żgħira viċin l-Etna huma leġendarji u jiġu ċelebrati ta' kull sena waqt il-Festival tal-Pistaċċi. Attività fejn in-nies tal-lokal il-komunità kollha tingħaqad u juru l-ħiliet tagħhom il-kapaċitajiet bit-tomiet li jikkreaw minn ħlewwa għal imluħa, però l-pistaċċi huma l-qalb ta' kollox waqt dan il-festival. Il-Festival tal-Pistaċċi li jittella kull Ottubru huwa aktar minn sempliċi ħolma ta' min iħobb l-ikel. Huwa ċelebrazzjoni tal-istorja u kultura rikka ta' Bronte, imsejsa fi tradizzjonijiet agrikoli moddija minn ġenerazzjoni għall-oħra. Il-festival juri mhux biss ikel, iżda arti, sena u spirtu ta' komunità.
Il-kokijiet, il-bdiewa, flimkien mal-artisti u l-viżitaturi kollha jingħaqdu flimkien biex igawdu u joffru toma u infumaturi kullinari tal-pistaċċi. Ħankompli nidħol iktar fil-fond fid-dinja tal-pistaċċi ta' Bronte, l-użu infinit tagħhom minn kremi għal pasti, minn platti tal-aġin kif ukoll platti oħra mielħa. Minn hawn ftit ieħor semmur niltaqa' ma' Alfio. Alfio ser jispjegali kif din il-frotta jitrasformawhom f'tomijiet uniċi, prodotti tipikament Siċiljani ta' Bronte. Ma' Alfio issa nixtieq nidħol fuq is-suġġett tal-ħsad tal-frott tal-pistaċċi u x'isir la darba dan il-frott jinħasad. La rakkolta, Alfio. Quindi la raccolta, come vi spiegavo, Alfio jispjegali li l-ħsad iseħħ f'Settembru. Mument kruċjali għalihom għax jistennew sentejn sħaħ biex jerġgħu jaħsdu. Matul dan il-perjodu, aktar minn 50 persuna jaħdmu bla waqfien mill-bidu ta' Settembru sa' Ottubru. Il-pistaċċi jinħasad bl-idejn, b'attenzjoni, u mill-ewwel jibdew għaxruh mis-saf tal-qoxra radba ta' barra. Imbagħad jitħalla jinxef b'mod naturali għal 3 ijiem fix-xemx sabiex jinżammu l-karatteristiċi u t-toma unika tiegħu. Meta l-pistaċċi jkun nixef biżżejjed, jibda l-proċessar. L-ewwel pass hu li titneħħa l-qoxra jibsa ta' barra. Il-pistaċċi sħaħa mingħajr qoxra huwa popolari ħafna għal konsum dirett u jintuża wkoll mis-salumeriji fil-produzzjoni ta' mortadella u salami. Minn hemmhekk il-pistaċċi jista' jintaħan fin b'ħatqieq jew f'biċċi żgħar magħrufa bħala granelle u dawn l-aktar li jintużaw fid-dolċeriji. Il-pistaċċi jiġu wkoll trasformati f'krema ħelwa jew naturali. Dik il-ħelwa tintuża prinċiparjament mill-ġelateriji. Alfio jispjegali li biex tipproduċi kilo ġelat tal-pistaċċi jintużaw bejn 80 u 130 gramma krema tal-pistaċċi, skont l-intensità mixtieqa. Min-naħa l-oħra, il-krema naturali hija perfetta għall-kċina, mill-pasti u l-pesto għall-pizza u ħafna aktar. Fl-aħħar Alfio jenfasizza li l-pistaċċi tagħhom huma ċertifikati DOP, denominazzjone d'origine protetta, garanzija tal-oriġini, il-kwalità u l-awtentiċità tal-pistaċċi ta' Bronte. Il-pistaċċi ta' Bronte huma xi ħaġa tassew speċjali. Wara l-esperjenza tal-lum nifhem iktar kif id-dinja kollha in-nies minn kull pajjiż huwa daqshekk ossessjonat fuq dan il-frott, dan id-deb Siċiljan. Issa wasal il-ħin li naraw l-artist jitrasforma dan il-frott fi ħlowiet mill-lifjen. Il-pastiċċier jikkrea l-ħelu mill-pistaċċi. Un viaggio in Sicilia non è completo se non c'è un cannolo. Krema pastiċċera u ovvjament pistaċċi ta' Bronte. Jitħallat kollox fl-imkien biex eventwalment imbagħad tintela l-qoxra tal-kannol. Nunzio, la famosa granita siciliana. Metodu veru faċli. Kull m'għandek bżonn hija krema pura tal-pistaċċo DOP ta' Bronte, ilma frisk u ftit sokkor. Ħallat kollox fl-imkien u ferra fil-magna tal-granita biex tikseb dik il-konsistenza friska u kremuża li tixtieq. L-10 minuti għaddew, nistenna bħerqa. Ma nafx intom imma minn dejjem kont noħlom li xi darba ninqafel f'xi fabbrika tal-ġelad biex inkun nista' nikol kemm irrid. Hawnhekk naħseb il-ħolma tiegħi se ssir realtà. B'mod tradizzjonali hawnhekk fi Sqallija l-granita dejjem tittiekel bil-brioche bħala kolazzjoni jew inkella bħala snack matul il-ġurnata. Nunzio preparanna il-brioche friski għadhom kemm ħarġu mill-forn ftit tal-minuti ilu, il-granita hawnhekk lesta l-aqwa ħin issa biex induqu.
Knockabout jirringrazzja lil Ragusa Express. Jekk hemm ħaġa waħda li bil-fors trid tipprova meta żżur Bronte, dan huwa il-ġelat tal-pistaċċi. Dan mhux ġelat bħall-oħrajn, hija toma ta' sqallija f'kull gidma. Mamul bil-pistaċċi puri ta' Bronte huwa għani rikk u b'konsistenza bla xkiel. L-ebda tomiet artifiċjali kuluri jew erq, sempliċement pur u awtentiku. Xi wħud jgħidu li huwa l-aqwa ġelat tal-pistaċċi fid-dinja. U għejd li naqra, jekk tistax, idduq ġelat iktar frisk minn hekk. Ġelati doqt ħafna, però dan livella liħ. Kremus, delikat, b'toma li teqpa tintiem anke la darba tkun l-estate il-kuċċarina li tkun qed tiekol, kważi kważi tinsa li tkun qed tiekol ġelat daqs kemmu kremus u delikata. Dak kollox għallum esperjenzajna storja, pajsaġġi mill-isbaħ tomiet li diffiċli tinsihom. Bronte kont perfetta. Għal Knockabout li jmiss. Int li qed tissegwi Knockabout Sicilia nfakkrek li aħna flimkien ma' Ragusa Express qed intuk iċ-ċans li tmur Sqallija li tgawdi l-gżira ta' Sqallija bis-sorpriżi sbieħ kollha tagħha. Xi trid tagħmel biex tipparteċipa, idħol fil-paġna ta' Facebook tiegħi jew imbonici.tv u sib ir-ritratt tiegħi flimkien ma' Ragusa Express u kkummenta għandna b'isem il-lokalità fejn ittieħed dak ir-ritratt. Jekk ir-risposta tiegħek tkun tajba, inti tista' tkun ir-rebbieħ grazzi għal Ragusa Express u tiġi tiskopri Sqallija. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Discover a world of goodness at Good Earth. Ragusa Express. Muscat's Motors. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Salpadine. Transform your space with B&M.